nibdew mill-bidunet, kif sirtu tafu li għandek tumur? Bdejt nara l-ispots f'għajnejja u kienet tuġani ħafna rasi u kont inqum bil-lejl nibda l-Panadol so hekk u darba minnhom il-mammi qisha orkit għajnejha u ħadetni nagħmel eye test u minn eye test qalli għandek in-nervituri ta' għajnejk minfuħin u batna l-emerġenza. Kien fil-boom tal-Covid, ġifieri kollox waħdi, kellhom imorru d-dar u jiena l-emerġenza waħdi għax kelli 18, kont għandi kemm nara 18. Allura tista' timmaġina. U mbagħad mort l-isptar u qalu li le m'għandek xejn serju insomma. U għedtilhom orrejt spiċċa qisni serraħt rasi. U mbagħad ħaduni l-emerġenza u qalu li ħanħidulek naqra ilma minn darek u jiena qed l-allu spiċċa vera tweġġa'. U mbagħad ġie neurologist u ma kontx naf l-neurologist dak iż-żmien u qal li naqra miegħi u kien hemm fejn kont jiena ma' ġenbi kien hemm kamra u daħluni hemmhekk u jien ħsibthom ma jħidu lil ilma minn dari. U mbagħad qal li poġġi naqra u kien hemm u nurse ma' ġenbu u qalu li x'taħseb li għandek u għedtilhom ma nafx għaliex għandek lamp ġo moħħok qedlu ġifieri cancer għalli kull lamp hija cancer għalli u tkun l-Ingilterra within 6 hours. U jiena ppanikjajt u l-ewwel reazzjoni tiegħi kienet li nidħaq u kont waħdi ma kellix il-mammi d-dedi dak iż-żmien u mbagħad kelli nċempillhom jiena qabdetni l-mammi u mbagħad x'kienet tilha stmatilha għandi tumur. Spiċċa nfaqgħet tibki kellna nkunu l-Ingilterra within 6 hours, naħseb vera kienet xokk. Kif inbidlet ħajtek mill-mument kif qalulek għandek tumur? U mbagħad għaddew ix-xhur. Fillejt ingawda ma' sħabi u fillejda fi qiegħda sodda. Il-bot mill-familja. Minnaħa tiegħek il-familja kif ġiet affettwata minn dan kollu? Fejn peress li kienet fi żmien qasir tuħażla kbira da fil-li għati d-dar ġej mix-xogħol fil-ċempilek tellek ismaħna din l-emerġenza. U mbagħad jiġi l-tabib għax mbagħad ħallewna nidħol ħdejha u qatt ma ħalli isma' li għadha fis-7 ta' filgħodu tridu tkunu l-airport. Da ma kellna xejn lest. Ġew tgħin uħt il-mara tippakja l-bax mara kienet taf x'qed jiġri biex tgħinha tagħmel il-bagalja. Jien bqajt magħha l-isptar. U nemlem jibdew jiċemplu pereżempju ta' Putin u Angel tgħidlek isma' ħadd meta tasal l-airport se ssib karozza tistennik kif tmur Satin se ssib raġel Paul minn hawn nirringrazzjah biex wievet fidu ħajtik flet ħajrik l-flet. Ngħid konna f'x'inhu jiġri qalli ħannorik fejn it-train station. Urin fejn it-train station biex filgħox il-mara mbagħad marret magħha bl-abbonanza l-isptar għax l-isptar u Satin u postna qal bot minn xulxin jisu għandek konna nieħdu jisu għandek sija train u għandek jisu sija oħra bass biex tasal għax l-isptar huwa Queen Square jgħid. Ħażda kbira u fimna ħajtek tinbida qas kont taf x'qed jiġri. U l-għajnuna li rajtu minn għand Puttino? Ħafna. Imma ġena dan jiġi xi ħadd jgħidlek għandek ċflet lest minn kollox, jiġifieri tista' toqgħod ġo fih, għandek il-kumditajiet li għandek id-dar. Ma joqsok xejn dak il-ħin qasku ikollok moħħ. Dan maġġa konna fil-pik tal-pandemija, ġifieri kantu fil-bidu meta kien hemm lockdowns kull imkien. Da fejn ħadd tmur, da fejn ħadd ċempe kull imkien magħluq. Da ħess ma kienu ġuma, kuma qasna f'ġara. Ħanerġa' ndur għalik. Għadda żmien għall-bidu ovvjament kważi tara d-dinja ħataqa. Iżda llum il-ġurnata, kif inbidlet ħajtek? Biddilt l-istil ta' ħajja, speċiet napprezza ħafna aktar il-familja, l-ħajja kull mument. Issa qed nistudja n-ners, speċi biddilt it-triq, kind of għax kont qed nistudja għal-avukat, kont nistudja l-avukat, u issa għan-ners biex speċi nirritorna dak li għamlu miegħi. Imma sirt napprezza ħafna aktar il-ħajja. Tajjeb ħafna. Tajjeb.